rawniex, ħasbuni għaljen ta' d-dinja minix, u ħarġu avviż għax ħasbuni mitluf, bla isem imma wiċċi mal-għar sar maruf, u tajx kem lajt foti fil-medja soċjali, kummenti li weġġaw tajjib personali, sakemm inklunaw illi konti ġammejjed li ħelsu min ieħor bla isem għas-sejjed. Immisem għandi bid-dilduli u spiċċajt Mr. X. Isem għandi bid-dilduli spiċċajt biss Mr. X. M'għandniex ħolqien wieħed di koħti u dakkija, il-bniedem skont flusu tkejluh tal-mistħija, il-ħajja tal-lum ħafna qlieħ qiegħda toħloq u toħloq ukoll leksijiet. Misem għandi